Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. L-istqarrija dwar mijiet ta' miljuni f'investiment barrani fl-ekonomija grazzi għal ħidma tal-Malta Film Commission ġiet ikkonfermata u vvalidata mill-Awditur Ġenerali. Waqt laqgħa oħra tal-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi t-tlieta, l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali ddikjara li l-impatt ekonomiku pożittiv tal-produzzjonijiet tal-films f'Malta u probabbilment aktar minn dak li ġie stmat mill-istess Malta Film Commission fir-rapporti ekonomiċi pubblikati minnha bħall-ingaġġ tal-ħaddiema involuti. Waqt li kien qed iwieġeb mistoqsija fil-PAC rappreżentant tal-Awditur Ġenerali qal li l-Malta Film Commission adottat approċċ konservattiv meta vvalutat l-impatt ekonomiku tal-films f'Malta. Skont l-NAO il-kalkoli tal-Malta Film Commission dwar il-kontribut ekonomiku tas-settur kienu kawti u għalhekk hemm possibilità li l-benefiċċju reali fuq l-ekonomija ikun akbar u li l-investiment tal-kumpaniji barranin tal-films fuq servizzi lokali, akkomodazzjoni u talent Malti seta' faċilment kien sottovalutat fid-dokumentazzjoni uffiċjali. L-impatt ekonomiku li għalu il-Malta Film Commission fuq l-ekonomija Maltija kien iktar konservattiv minn dak li sab l-NAO? Meta din ngħidu konservattivi, f'dak l-element, f'dak li huwa tal-employment u xħallew nies li huma impjegati, nies li huma impjegati, foreigners li huma impjegati għal fuq il-film set, dawk ma tqis li kien hemm multiplier effect fuqhom. Ġifieri hemm probabilità li dawn ħallew iktar Probabbilment ħallew iktar minn hekk. Dan konferma li pajjiżna ġab investiment barrani ta' mijiet ta' miljuni permezz ta' inċentivi tal-cash rebates offruti minn pajjiżna f'din l-industrija kompetittiva. Il-valur ipoġġi l-industrija tal-films fost l-ewlenin fit tkabbir ekonomiku rekord li Malta ilha tikseb mill-aħħar snin, waqt li xejjen għal kollox id-dubi li jitqajmu mill-oppożizzjoni nazzjonalista.